B'investiment ta' €1,200,000 spazju li kien sar bejta għal vizzju misħud ta' droga sar ċentru ta' servizzi ta' ħarsin soċjali. Il-binja li nibtet bidea tal-Fondazzjoni Marigold ġiet imsejħa The Meeting Place għaliex dan il-post qed ilaqqa flimkien diversi għaqdiet mhux governattivi li qed jingħataw post minn fejn joperaw u joffru s-servizzi tagħhom fil-komunità. It-tlieta fil-għaxija fil-preżenza tal-Prim Ministru ġie inawgurat dan il-post fejn kull min dar miegħu seta' jara l-aqwa faċiltajiet li se jagħtu servizz soċjali tal-aqwa kwalità. Il-post fih kamra multisensory mamra bl-aħħar teknoloġija fost l-oħrajn għal persuni bl-awtiżmu u minnu jingħataw għad ta' servizzi terapeutiċi. Waqt l-inaugurazzjoni ta' dan il-post li sar b'konfinanzjament ta' fondi Ewropej, il-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold semmiet kif dan il-proġett kien ħolma għal taqdiet. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Familja, Drittijiet ta' Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon saħaq kif dan il-proġett huwa eżempju ċar ta' kollaborazzjoni sabiħa bejn il-privat u l-Gvern. F'indirizz li għamel ukoll il-Prim Ministru huwa faħħar ħidmet l-għaqdiet mhux governattivi u rrimarka kif dan il-post li qed joffri il-ħarsin soċjali huwa aċċessibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.